Ave u Danielus ir-Ruman jinsab għal episodju ieħor ta' Triq Tagħna, propju minn Triq Juno f'Pembroke. Juno kienet alla fi żmien ir-Rumani illi kienet tirrappreżenta it-tiġijiet jew iż-żwieġ u l-imħabba. X'taħseb Sanderus? Ejja, femni, jaf xtida bħalissa minn tħassru l-tiġijiet. Ħabba l-pandemija. U inti x'qed tagħmlu hawnhekk bil-gazzetta? Inkompli nistudja dwar ir-Rumani u għaliex kienu huma li vvintaw il-gazzetta. Fatt ir-Rumani kienu joħorġu l-akti diurnali illi jekk teqlibha mir-Ruman illi kulħadd jifhmu għall-Ingliż tiġi id-daily news, daily events. Ħallhom il-ġurnata. Ekku, vera, il-gazzetta tagħhom kienu kun fiha l-aħbarijiet politiċi, it-tattiċi militari tagħhom li jkunu vadew x'naf jien, xi aħbarijiet oħra soċjali. Qasmuhom lin-nies biex ikunu jafu x'inhi jiġri, gossip kien ikun fiha u anke lista tal-eżekuzzjonijiet biex tara. Minn hemm bdiet mela wis probabbli dil-biċċa xogħol tal-gossip. U ninsabu fi triq 12 ta' Mejju. Tgħid lix ta' tgħid lix 12 Mej il-bandaw u r-Rumani ħarġu biha wkoll. Le, ħankellmek fuq il-kalendarju. Mela, inti meta tqis li r-Rumani kienu konkwistaw 3/4 tad-dinja, kellhom daqsxejn ta' problema biex il-pajjiżi kollha jimxu ma' xi ħaġa standard, tifhem? Allura x'għamel kien hemm Ġulju Ċesare u ħareġu b'kalendarju. Kemm kien bravo. Bravo. Li kien jimxi mas-solarjer. Għalhekk waqqaf 12-il xahar. Tajjeb. Baqa' għaddejt għallum mhux hekk nimmaġina. Dak huwa l-Julian calendar. Ifhimni, hemm xi postijiet ortodossi li jikkalkulaw ċertu festi bil-Julian calendar, imma fil-verità kellu xi ftit minuti ħażin, xi 11 minuta u nofs ħażin. Allura fl-1582 imbidel il-kalendarju għal dak li nużaw illum li huwa il-Gregorian calendar. Dejjem għatluna għanjuranti nċesri. Għadek kemm kemm bravo. Murmiji. Ara ma jismakx għax għatalek rasek. Ħadd għamel ħadd pinġi? Le, ġejt hawnhekk propjament ħanolqot. Żewġ safar ġebla waħda. Għaliex? Għaliex. Mela, it-tatus. Inventawhom ir-Rumani. Le, ma inventawhomx ir-Rumani jeżistu qabel. Imma r-Rumani kontra tal dak li nagħmlu llum nagħmlu tatu għal xiex. Issa, imma r-Rumani kienu jagħmlu tatu fuq nies biex jarfuhom kriminali, insara, nies li ma redux kienu hekk baxxi fis-soċjetà dak l-affarijiet. U x'inqatt iktar? Għax inta tilqad żewġ affarijiet, żewġ safar b'ġebla waħda. Ejja, ħaresna għalejk tatu tiegħek. Il-numri Rumani. Appuntu, il-numru Rumani. Il-Rumani kienu ħarġu b'7 numri, da qed ngħidu 900 sena qabel Kristu sewwa. U ċertu kalkoli il-lum huma għadhom famużi, huma kienu ġabuhom standard. Għax qabel kien hemm ħafna tipi ta' affarijiet. X'nagħmlu? Nikżuh? Ninkoraġġu staġi. Nikżu kar. U biex nagħlqu ġibtek f'post daqsxejn storbjuż. Ekku, fil-konkos, ma konkos ir-Rumani għamlu? Ejwa, imbelħek jekk ngħidlek illi iva, il-konkos jew sistema ta' konkos kienu ħarġu bija r-Rumani. U meta x-xjentisti tal-lum il-ġurnata iċċekkjaw ftit fuq il-materjal, saru jafu li kienet ta' kwalità tajba ħafna u li kien jagħmel inqas ħsara lill-ambjent mill-konkos li forsi nużaw illum il-ġurnata. U kemm saħħtu żgur għax hemm strutturi għadhom hemm sal-lum tar-Rumani. Tgħidix ir-Rumani bnew il-flyovers ukoll? Li ma kienu qishom l-infrastructure Malta r-Rumani. Toroq aħjar għalikum. U hekk għamlu toroq aħjar għall-imperu kollu għaliex dawn kienu s-suċċess tagħhom jistgħu jagħtu ħaddaw it-toroq għaliex kienu s-soldati jistgħu imorru minn post tal post b'mod faċli, il-kummerċ kien ħafna iktar faċli. Għadhom jeżistu sal-lum, kienu toroq tajbin ħafna. Kienu toroq tajbin ħafna. Tajb ngħidu li f'700 sena għamlu l-fuq minn 55,000 mil ta' toroq pavimentati fl-Ewropa u madwar il-Mediterran.
U bdil aħbar, Sinjuri, ħanal u daw il-ġumatej li għamilnija ta' Rumani nistgħu ngħidu. Ekku, U jekk interessajtu ruħkom forsi la tarġa tiġi il-ħajja normal, għax ma tmorrux daqsxejn ġirja sa' Domus Romana u taraw il-ġmiel li għandna f'pajjiżna. Ekku, minn hawn nixtieq ringrazzja l-Heritage Malta illi fetħilna Domus grazzi għalina biex inkunu nistgħu nifilmjaw ma tinkwetawx. Morru intom ukoll għax vera sabiħ. Nselmulkom għal-ġimgħa d-dieħla.